Fil-katekesi tagħna llum eżisti xtaqt nikkonkludi dawn is-serje ta' talim li kont qed nagħti dal-aħħar dwar hekk l-Ispiritu Santu fit-talim ta' Ġesu. L-ewwel kellna serje dwar hekk l-Ispiritu Santu, diversi simbolizmi u affarijiet li nagħtu dwar fil-kelma tal-Alla, mbagħad b'mod estensiv ħadd kważi kull darba li Ġesu jitkellem mill-Ispiritu Santu fil-Vanġeli. Hekk huwa minn ftit riflessjonijiet l-għana li xemxejna ħafna fuq l-Ispiritu Santu għaliex it-tiġdid tal-Knisja eżistijaj irid ikun dejjem tiġdid fl-Ispiritu Santu. Ċertament il-Knisja biex tiġġedded hemm anke d-dimensjoni umana, d-dimensjoni tal-istituzzjoni, d-dimensjoni ta' proċessi, ta' proċeduri, ta' liġijiet tal-Knisja. Dawn ukoll irid ikunu hemmhekk għaliex il-Knisja hija anke komunità organizzata, mhix fluidu. Allura jkun hemm bżonn anke fuq dak il-livell, però l-ikbar tiġdid irid ikun it-tiġdid tal-qalb li jsir bil-qawwa tal-Ispirtu. Allura iktar ma nkunu midħla tal-Ispirtu Santu, iktar ma nkunu Knisja mexxija mill-Ispirtu Santu, iktar ma nkunu Knisja li taġixxi fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, nkunu dik il-Knisja illi Ġesu tant u tant jixtieq. Dik l-arusa li hija mingħajr tikmix. L-arusa li għandha il-freskezza tal-Ispirtu ġewwa fiha. Illum se nuħu l-aħħar żewġ siltiet illi Ġesu jitkellem minnhom fil-ħidma tal-Ispirtu. Hekk l-ewwel waħda meħuda minn Sammar kapitlu 12 minn verus 35 sa 37, Mark 12:35 sa 37. Li jgħidilnek, darba huwa jgħallem fit-tempju Ġesu qabatu qal, din kif inhi l-kittieba jgħidu lill-Messija wa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal, il-mulej qal lil sidi oqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma nkun qed l-edewwa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess se jaħlu sidu mela kif inhu ibnu, u din dik il-kottra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Li xtaqt nenfasizza eżisti mhux tant il-kontenut ta' dak li qed jagħmel referenza għalih Ġesu bin David, imma il-fatt illi Ġesu jgħid illi David kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu meta qal, u hemmhekk jiġi kwotat salm. Ġesu qed jikkwota salm ta' David mit-Testament il-Qadim. Allura Ġesu qed jurina hawnhekk kif il-kodba mqazza hija imnebħa mill-Ispirtu Santu. Kif il-kelma tal-Alla hija imnebħa mill-qawwa tal-Ispirtu. David nistgħu ngħidu jekk l-awtur tas-salmi allura huwa wieħed mill-kittiba tal-Bibja. Ma hawnhekk li huwa kittib imnebbaħ mill-Ispirtu. U dan li qegħdin ngħidu f'dan il-mument japplika għal kelma tal-Alla sħiħa eżistijaj. Kif jgħidilna anke f'mumenti oħra San Pawlu, San Pietru, il-kelma tal-Alla hija imnebħa mill-Ispirtu Santu. Huwa talim kostanti tal-Knisja eżistijaj li turina li l-Bibja hija mnebħa mill-Ispirtu Santu. U xtaqt nieqaf daqsxejn fuq dan l-aspett għaliex għat-tiġġiet tal-Knisja huwa importanti, għaliex illum il-ġurnata eżistijaj nistgħu nħarsu lejn il-Bibja b'modi differenti. Jiġifieri min ħares liha bħala ktieb sorpassat antik, min ħares liha ktieb allura mhux mill-lenti storika, ma mill-lenti tax-xjenza, ktieb li xjentifikament ma jżommx mhuwiex tajjeb għaliex ix-xjenza li nsibu fil-Bibja ma taqbilx max-xjenza tal-lum. Ma aħna qoddim dawn l-affarijiet irridu ngħidu li l-Bibja lejha ktieb ta' storja pur, ġifieri mhux history book, il-Bibja mhix history book, ktieb tal-istorja huwa ktieb illi inti fih issib id-dettalji l-fatti eżattament kif ġraw b'interpretazzjoni tagħhom fl-istorja. Ċertament mhux tiskop tal-kelma tal-Alla. Laqqas mija science book il-Bibja li aħna ħansibu d-dettalji dettalji xjentifiċi tal-univers, tal-ħolqien eżattament kif inhu. Mhijiex assolutament. Mela lejha ktieb ta' xjenza u laqas hija ktieb tal-istorja. Għalkemm fiha elementi ta' xjenza u fiha elementi ta' storja, ma mhijiex primarjament hekk. Primarjament il-kelma tal-Alla hija ktieb ta' salvazzjoni.
hija l-istorja ta' Alla kif daħal fil-ġrajja tal-umanità. Alla kif inuqrib il-bniedem. Jew aħjar il-bniedem li jirrifletti fuq il-ġrajiet li għaddi minnhom u hemmhekk jiskopri kif Alla qiegħed jaħdem fl-istorja tiegħu. Primarjament fl-istorja tal-poplu Ludi u l-bqija tal-Knisja, l-istorja sħiħa. Dan eżistijaj huwa importanti li nifmu li huwa proċess fejn l-Ispirtu Santu kellu ħanidu hekk lid tremenda tiegħu f'din il-mixja. L-Ispirtu Santu eżistijaj nebbaħ l-awturi sagri, nebbaħ min kiteb il-kelma tal-Alla. B'dak li hu l-messaġġ ċentrali ewlieni illi għandu kull awtur wassal. Ċertament kull awtur uża l-odda letterali ġifieri tal-kitba kif tinkiteb li kellu f'dak iż-żmien. Kull awtur kellu komunità għaliha li kien qed jikteb. Kull awtur kellu t-teknika tiegħu partikolari kif jikteb. Jiġifieri li hija mnebħa mill-Ispirtu Santu, il-kelma tal-Alla, ma teskludix li kien hemm anke kontribut uman assolutament. Il-kontribuzzjoni umana ma tnaqqax xejn mill-ispirazzjoni tal-Ispirtu. Anzi, l-kontribuzzjoni umana hija l-kuntest li fih l-ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu ħadmet. Kemm hu sabiħa aħna allura li nħarsu li l-kelma tal-Alla li għandha fl-aħħar mill-aħħar awtur wieħed li hu l-Ispirtu tal-Alla. L-Ispirtu Santu eżistijaj għandu relazzjoni intima u qawwija, partikolari ħafna ma' dik li hija il-kelma ta' Alla. L-Ispirtu u l-kelma ma nistawx nifirduhom minn xulxin eżistijaj. Darba minnhom Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mark jgħid li l-kittiba intom għalhekk tiżbaljaw għax la tafu l-kelma u lanqas il-qawwa ta' Alla, il-qawwa ta' Alla l-Ispirtu Santu. Meta aħna nafu l-kelma u nafu għandna esperjenza tal-Ispirtu Santu, aħna hemmhekk inkunu insara ta' vera illi l-ħajja tagħna għandha pedament sod. Irrid ngħid ukoll eżistijaj hekk illi illum il-ġurnata għall-grazzja tal-Alla għandna diversi movimenti illi jagħtu enfasi qawwi lill-kelma tal-Alla u din hija ħaġa tajba. Għandna movimenti kemm fih dan il-Knisja Kattolika b'enfasi qawwi fuq il-kelma. Għandna anke nsara li mhumiex Kattoliċi eżistijaj ta' xejra evanġelika, ta' xejra pentekostali illi jużaw ħafna l-kelma tal-Alla u xi drabi forsi anke aktar minna l-Kattoliċi. Xi ħaġa li għandna niftaħru biha, ġifieri xi ħaġa li għandna lilna tistibulana biex inkunu iktar meħtla tal-kelma tal-Alla, kun naħtla tal-Bibja ta' Testament il-ġdid bħala nsara Kattoliċi. Dana qed ngħidu għaliex il-kelma tal-Alla anke jekk hemm affarijiet li jifirduna bejnietna l-insara, però il-kelma tal-Alla nistgħu ngħidu hija waħda mill-affarijiet li taqadna. Għalkemm irridu ngħidu wkoll li ma naqblux fuq kollox dwar kemm hemm kodba fil-Bibja u anke kif ninterpretaw il-Bibja, m'għandniex dejjem qbil fuq dawn l-affarijiet bejnietna l-insara, sfortunatament ngħid. Però hija ngħidu mill-aspett pożittiv, hemm ħafna aktar x'għadna milli xifridna. Il-kelma il-kol kemm aħna bħala nsara iktar ma nsiru miħtla tagħha, iktar nistgħu nikbru fil-proċess tal-għaqda fl-imħabba ta' bejnietna, fil-proċess anke tal-għaqda dwar il-verità, għax l-għaqda mhix biss l-imħabba manka fil-verità. L-istess irridu ngħidu eżisti anke l-ftuħ tal-Ispirtu. Ħafna insara anke mhux Kattoliċi għandhom ħafna ftuħ għall-ħidma tal-Ispirtu Santu. U għalhekk naraw anke komunitajiet ta' nsara mhux Kattoliċi illi huma bbażati ħafna fuq il-kelma u fuq l-Ispirtu Santu. U allura anke narawhom li jikbru, naraw nies li jikkonvertu, naraw nies li jsibu anke lil Ġesu f'dawn it-tip ta' komunitajiet.
Dan għaliex qed ngħidu eżisti, qed ngħidu għaliex aħna irridu narfu li l-qawwa tal-kelma u l-qawwa tal-Ispirtu Santu kemm huma kbar u tremendi. Hija l-isfortuna xi drabi illi aħna fi ħdan il-Knisja Kattolika xi drabi kellna ċirkostanzi, kellna momenti fejn il-qawwa tal-kelma u l-qawwa tal-Ispirtu ma tajnihomx l-enfasi biżżejjed li kien hemm bżonn. Kemm fil-predikazzjoni, mhux fit-tagħlim uffiċjali tal-Knisja, dak dejjem kien ċar dawn l-affarijiet, imma fil-predikazzjoni tagħna u fl-ispiritwalità tal-ħajja ta' kuljum. Ġifieri, ħafna drabi diversi minna l-Kattoliċi forsi trabbina f'ambjenti fejn fin li nitolbu iktar bis-santi, nitolbu iktar b'noveni, li m'hemm xejn ħażin dwarhom meta nifhmu s-sens profond tagħhom. Biss ngħidu ngħidu novena ġejja mid-9 tiem illi għamlu l-apostli fiċ-ċinaklu jistennew il-miġi tal-Ispirtu Santu. Però sfortunatament aħna daw tajnihom mill-eruq bibliċi u spiritwali tagħhom u ġew devozzjoni fi skop fihom infushom. Allura li qed jiġrilna llum il-ġurnata sisti, għandna numru ta' kattoliċi li qed għandhom ħanidu hekk ċerta background li għaddu mhux mibni biżżejjed fuq il-kelma fuq il-qawwa tal-Ispirtu. Imbagħad isibu komunitajiet mhux kattoliċi li jibdew jitkellmu ħafna fuq il-kelma tal-Alla, jitkellmu fuq id-doni tal-Ispirtu Santu, l-ftaħ l-Ispirtu Santu, u faċilment ikollna nsara kattoliċi li jinġibdu lejn dawn il-komunitajiet illi u jgħidu speċi ta' sma' aħna x'konna qegħdin nagħmlu fil-Knisja Kattolika. Dan huwa mument eżisti li aħna rridu nikbru, nagħmlu pass il-qudiem. Fil-ħajja spiritwali tagħna irridu niltaqgħu iktar ma' Ġesu permezz tal-kelma għaliex il-kelma hija rigal kbir li tagħna l-Ispirtu Santu. Issa irridu ngħidu eżisti li l-Knisja Kattolika, il-kelma u l-Ispirtu dawn it-tnejn huma ċentrali fil-ħajja tas-sagramenti tagħha. Is-sagramenti tal-Knisja huma kollha ċċelebrati f'qafas u f'kuntest tal-kelma tal-Alla. U s-sagramenti huma kollha azzjoni tal-Ispirtu Santu, l-ħidma tal-Ispirtu Santu. Aħna nistgħu narawha propju fil-ħajja sagramentali tal-Knisja. Maħbubin tiegħi. Ma nistgħux aħna dan ma nirrikonoxxuhx u ma narfuhx. L-Ispirtu Santu jaħdem f'kull sagrament, però mhux fis-sagramenti biss. Hemm il-grazzja sagramentali tal-Ispirtu, hemm il-grazzja l-Ispirtu Santu jagħtina barra mis-sagramenti. Pereżempju, meta aħna nitolbu, tant insara pereżempju fit-talba tal-Użarju jesperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu, il-frott tal-Ispirtu. L-istess qari tal-kelma meta aħna nitolbu bil-kelma waħedna jista' jkun mezz kif l-Ispirtu Santu jmiss l-istess Spirtu li nebbaħ il-kelma jnebbaħ il-qalb tagħna biex nilqgħu il-kelma biex nirċevuha biex nikbru fiha. Allura importanti ħafna eżisti dan li qegħdin ngħidu llum it-tiġdid tal-Knisja fl-Ispirtu Santu irid ikun miftuħ għal wieħed mhux l-uniku, wieħed mill-lodda bil-mezzi li l-Ispirtu Santu juża biex iġeddet il-ħajja spiritwali tagħna li hija il-kelma tal-Alla. U allura nixtieq inħeġġiġkom eżisti ejjew il-kol kemm waħda noħduha b'serjetà kbira din. Naf li jiena di mhux l-ewwel darba li qedtilkom jien u żgur li smajtu saċerdoti jgħidulkom l-isfijiet, il-papiet, però issa għada ma daħlietx f'moħħna u f'qalbna biżżejjed. Li naqraw kuljum parti żgħira mill-kelma tal-Alla, mill-Vanġeli, nistgħu nibdew minnhom. Imma irdu nistaqsu anke affarijiet iktar bażiċi, inti għandek Bibja d-dar. Inti għandek il-kelma tal-Alla qed tħend qrib tiegħek. Jekk tuża l-mezzi ta' teknoloġija llum fuq smartphones, illum huwa faċli ħafna biex tniżżel il-Bibja u tġorra miegħek dejjem fuq il-mobile. Inti lest li tiddedika mqar kwarta kuljum biex taqra ftit mill-kelma tal-Alla. Inti lest li tinvesti jekk ħaġa żgħira ta' flus ta' mhux xejn ta' barra minn hawn 30 euro sabiex mhux biss biex tixtri Bibja, imma anke tixtri xi ktieb li jista' jgħalmek iktar fuq il-Bibja.
Jekk għandek il-ħin u ċans, lest anke hawn korsijiet illum il-ġurnata dwar il-Bibbja eżistijaj, dwar il-kelma tal-Alla. Kemm għandna qaċ eżistijaj illi verament neħtlu iktar fil-fond tal-iskrittura. ċertament il-kodba l-qari spirituali, l-ħajiet tal-qaddisin, devozzjoniet oħrajn, m'hemm xejn ħażin dwarhom. Però dak li hu fil-qalba u fiċ-ċentru hija l-kelma ta' Alla. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu kienet xtaqet li kieku kienet taf il-Grik biex it-Testament il-ġdid taqrah kif inkiteb bil-Grik. Qaddisa reċenti ta' żminijietna li skopriet illi fil-mixja spirituali tagħha l-kelma ta' Alla kienet ċentrali. Għal San Franġisk ried illi il-ħajja tal-Franġiskani tkun illi jgħixu l-Vanġelu, ċerdi kun jafu l-Vanġelu jgħixuh. Aħna eżistijaj nisimgħu il-kelma meta mmorru l-quddies il-ħati u l-quddies ta' kuljum. Però għandna bżonn inkunu mitħla ta' kuljum mal-kelma ta' Alla. U nixtieq nagħmlilkom dan l-enfasi. Jekk tridu tikbru fil-ħajja tal-Ispirtu, jekk tridu li l-Ispirtu Santu jaħdem fikom iktar, ħalluh jaħdem fikom permezz tal-kelma li huwa tagħna, permezz tal-kelma li huwa nebbaħ. Ir-rigal imprezzabbli tal-Bibbja għalina l-insara aħna stess għadna ma skoprejniex biżejjed. Ħaġa li ġratilna lilna l-Kattoliċi eżistej xi drabi li enfasizzajna ħafna il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija u għamilna tajjeb, għax hija verità. Però xi drabi allura anke t-tieni parti tal-quddiesa, imma xi drabi l-ewwel parti il-kelma ma nfasizzajniex biżejjed. Tantu hekk li ċerti nies ħanit kif nitkellmu ta' ma tantx ġobni nitkellem hekk imma biex tifhmuni. Speċi ta' sax nista' nidħol tard fil-quddies biex il-quddies todli? Speċi ta' jekk nitlef li nisma' l-kelma tal-Alla rajt imma ma tmarrex nitlef it-qarbina. It-qarbina rajt hija l-quċċata, imma l-quddies hija sieħa. Il-kelma hija preparazzjoni għall-Ewkaristija, il-kelma titlaħħam fl-Ewkaristija, il-kelma ssir realtà verità fl-Ewkaristija, ma nistgħux nifirdu dawn it-tnejn, dawn iż-żewġ imwejjed kif għallimna l-Konċilju Vatikan it-tieni. U qatt mhu biżejjed li nenfasizzaw dawn l-affarijiet eżistiji. Għalhekk eħġiġkom kunu ħafna iktar miħtla tal-kelma. Għamlu pass il-qudiem il-kol kemm intom fejn intom. U l-aħħar ħaġa nixtieq ngħid eżistej dwar it-tagħlim ta' Ġesu fejn jidħol l-Ispirtu Santu hija dwar id-dnub kontra l-Ispirtu Santu. F'San Mattaw kapitlu 12 vers 31 sa 32 insibu l-Ġesu jgħidek: għalhekk ngħidilkom li d-dnubiet kollha u id-da kollha jinħafrilhom il-bnedmin, imma dnub ta' min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jinħafirx. U jekk jitkellem xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu, iżda min jitkellem kontra l-Ispirtu Santu ma jkollux maħfra la f'did-dinja u lanqas fl-ġejja. Imbagħad f'Luqa kapitlu 12 vers 10 Ġesu jerġa' jgħid: u kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu, iżda min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jinħafirlux. Allura x'inhu id-dnub kontra l-Ispirtu Santu eżisti jew kif ġieli nisimgħu id-dab l-Ispirtu Santu li ma jinħafirx. Ħnamluha ċara, mhux li tgħid ħaq u mbagħad issemmi l-Ispirtu Santu, mhux dak li qed jitkellem minnu Ġesu. Li inti tirreżisti l-Ispirtu Santu, li inti tieqaf l-Ispirtu Santu, ġifieri inti tirreżisti, tieqaf sal-punt tal-mewt il-ħidma li Alla jrid jagħmel fik. U x'inhi il-ħidma li jsalvak. Ġesu salvana u bil-qawwa tas-salib tiegħu, l-Ispirtu Santu l-missjoni tiegħu hija illi idaħħalna fis-salvazzjoni, jagħtina, japplika fina dis-salvazzjoni illi Ġesu tagħna. U allura x'inhi din is-salvazzjoni? Hija li aħna nkunu maħbubin minn Alla, li nħallu l-missier ħobna. U hekk nistgħu nifhmu għaliex m'hemmx maħfra għal min jieqaf lill-Ispirtu Santu. M'hemmx maħfra mhux għax Alla ma jridx jaħfer, imma għaliex l-Ispirtu Santu x'inhu? Minhu? It-tielet persuna ta' Trinità li hu l-imħabba ta' Alla, l-imħabba fi anfisha imsawba f'qalbek. Hekk jgħidilna Rumani chapter 5 vers 5. Allura li inti tirrifjuta l-Ispirtu, tieqaf l-Ispirtu, tieqaf l-imħabba ta' Alla, qed tgħidlu mulej ma ridikx tħobbni.
Hekk issa nistgħu nifhmu għaliex ma teżistix maħfra għal min jaqaf l-Ispirtu Santu. Għaliex int qed tgħidlu mulej jien ma rridx il-maħfra, jien ma rridx l-imħabba. Mhijiex Alla li ma jridx jagħtilek, imma int li ma tridx tirċeviha. Int li ma tridx tirċeviha. U hawnhekk eżisti hija serja. Il-bniedem li jibqa' jwebbes rasu l-busija tal-qalb u tal-moħħ quddiem l-imħabba u l-ħnina tal-Alla lilek tipprova tilħeqek fil-ħajja tiegħek. Eżisti anke fih dan il-Knisja noqogħdu attenti li aħna ma rridux nibżgħu u nħallu l-mulej jibqa' jimlina bl-Ispirtu jibqa' jħobbna. Ma nifqux din l-imħabba tremenda li Alla rid jagħtina permezz tal-Ispirtu tiegħu. Meta tnejdu m'hemmx maħfra, ġifieri li inti qed tgħid jiena nażel li mmur l-infern, ġifieri jien ma rridx l-Alla f'ħajti la f'did-dinja u laqas fl-eternità. Dak huwa l-infern. Li inti inqtajt kompletament minn Alla li inti allura tlift l-iskop ta' ħajtek. U din hija l-ikbar dbatija li inti jista' jkollok fil-ħajja. Li inti tlift l-iskop tal-ħajja tiegħek. M'għandikx iktar raġuni, għax ir-raġuni tal-ħajja vera li aħna nkunu maħbubin minn Missier, ngħixu fl-imħabba tiegħu, li nemnu fl-imħabba tal lejna, li lin minn kollox. Meta aħna dirrifjutawha, l-ħajja ma jibqalha l-ebda skop. Allura qed l-infern minn id-dinja u fl-eternità. Ejjew eżisti nagħmlu bil-maqlub. Nitolbu l-Ispirtu Santu jgħinna biex aħna ninfetħu ħafna aktar għal din l-imħabba li għandu Alla l-Missier lejna. Mingħajr l-Ispirtu Santu int ma tistax tkun konvint li lilek Alla jħobbok. U għall-Ispirtu Santu biss li jikkonvinċi l-qalbna mid-dnub, u għall-Ispirtu Santu biss li jikkonvinċi l-qalbna mill-imħabba ta' Ġesu lejna. Biss. Araw eżisti kemm aħna neħtieġu, kemm aħna għandna bżonn il-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Jalla eżistijaj verament nitolbu nixxenqu ta' kuljum li nkunu mimlija bl-Ispirtu Santu u li nħallu l-Ispirtu Santu jeżana bil-qawwa kollha tiegħu ħalli nkunu nistgħu nkunu qaddisin fi żminietna. Il-Knisja tkun tista' titqaddes, il-Knisja tkun tista' tiġġedded daqskemm kull wieħed u waħda minna qiegħed jgħix fil-milja tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. F'tal-Ispirtu eżistijaj nistedinkom sabiex tinaqdu magħna għal-laqgħa ta' talb ejjowandi, għal-laqgħa ta' talb u evanġelizzazzjoni. Laqgħa li mmexxija darba fix-xahar jien Father Hayden flimkien mal-Apostli Franġiskani ħalli fiha nkunu nistgħu verament ninfettħu għall-qawwa tal-Ispirtu Santu li jrid ilaqgħana ma' Ġesu biex il-Ġesu aħna insiru nafuh b'esperjenza personali. Il-laqgħa li jmiss sejra tkun il-ġimgħa 20 ta' frar fis-7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' San Bastjan ħal-Qormi, il-Knisja ta' San Bastjan ħal-Qormi taħt għandha kripta vera ħelwa ħafna biex niftehmu sa' knisja taħt l-art. Komda ħafna ġili għamilna laqgħat hemmhekk fejn nistgħu nħossuna wkoll miġburin flimkien madwar il-Mulej Ġesu, ħalli hemmhekk ikonna din iċ-ċelebrazzjoni ħajja fejn aħna nistgħu verament ninfetħu biex nintaqgħu mal-Mulej Ġesu. Ġesu li jrid ifejqek illum. Ġesu li jrid ikompli għalmek, Ġesu li jrid jaħfirlek, Ġesu li jrid jagħtik ħajja ġdida. Għalhekk ejjew il-ġimgħa 20 ta' frar 7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' San Bastjan ħal-Qormi. Ejja intu ġib il-ħadd ieħor miegħek, mhu speċjali anke kielek il-bot minn Ġesu mill-Knisja. Taqtax qalbek, anke qiegħed f'sitwazzjoni forsi mhix eżattament skont il-kelma tal-Alla, skont it-tagħlim tal-Knisja f'ħajtek. Ejja dan huwa mument biex int tiltaqa' ma' Ġesu jew aħjar tħalli lil Ġesu jiġi jiltaqa' miegħek u jħobbok u jerfek u jaqilek u jfejqek u jagħtik tama u ferħ ġdid fil-ħajja tiegħek.